Jumejn ilu dan l-istazzjon żvela każ serju fl-isptar Monte Carmeli fejn tfal taħt is-16-il sena qed jitħalltu ma' pazjenti ikbar minnhom li jbatu minn problemi mentali akuti. Dawn it-tfal iddaħlu biex jingħataw lodda meħtieġa biex jintegraw ruħhom aħjar fis-soċjetà. Jirriżulta iżda li s-subien intefgħu ma' pazjenti li għandhom tendenzi suwiċidali, id-depressjoni u skizofrenija. Fis-sigħat li għaddew, il-Gvern ikkonferma li fil-fatt hemm żewġ titfal li mhumiex jinżammu fil-Young People's Unit kif suppost isir. Il-Ministeru għas-Saħħa, l-Anzjani u l-Kura fil-Komunità qal li din id-deċiżjoni ttieħdet mill-konsulent tagħhom li huwa d-direttur tal-isptar Joseph Saliba. Fl-istqarrija jingħad ukoll li f'dawn il-każijiet ikun hemm infermier jassisti lit-tfal 24 siegħa kuljum. Madankollu huwa News insab infurmat li t-tfal mhumiex ikunu mħarsa f'kull ħin tal-ġurnata u lanqas huma mħarsa minn infermier iżda minn nursing aid. L-istqarrija tal-Gvern intbagħtet bit-tweġiba l-mistoqsijiet ta' dan l-istazzjon u bit-tweġiba wkoll l-istqarrija li kienet ħarġet il-kelliema laburista Mary Louise Coleiro Preca. Fit-tweġiba tiegħu, il-Gvern baqa' ma tax ir-raġuni għaliex dawn it-tfal tħalltu ma' pazjenti bi problemi mentali kbar. Fis-sigħat li għaddew, Mary Louise Coleiro Preca talbet lill-Kummissarju tat-Tfal biex tinvestiga din is-sitwazzjoni serja fl-isptar Monte Carmeli.